Meta se nirtira? Din hija d-domanda li jsaqsu ħafna kif bħalissa għaddejjin ħafna spekulazzjonijiet dwar jekk pajjiżna mhuwiex ser jerġa' jolli l-età tal-irtirar. Li wieħed jirtira mix-xogħol ta' ċertu età ikun ġustifikat mill-fatt li speċjalment għal ċertu xogħlijiet persuna ma jibqax biżżejjed b'saħħtu biex jaħdem u għalhekk dan ix-xogħol isir perikolus għalih. Apparti minn hekk wara ħajja ta' sagrifiċċju u xogħol u ħlas ta' taxxa, persuna jkun jixraqlu żmien ta' mistrieħ u lis-soċjetà turi rikonoxximent tagħha permezz ta' pensjoni. F'pajjiżna l-età tal-irtirar bħalissa tvarja skont id-data li fiha tkun twelidt. Jekk twililt fl-1951 jew qabel, tista' tirtira ta' 60 sena jekk kint raġel jew 61 sena jekk kint mara. Jekk twilid bejn l-1952 u l-1955 tirtira ta' 62 sena. Dawk li twildu bejn l-1956 u l-1958 l-età tal-irtirar tola għal 63 sena. Bejn l-1959 u l-1961 l-età tal-irtirar tola għal 64 sena. U kull min twilet fl-1962 jew wara ser ikollu jistenna sakemm jagħlaq 65 sena biex jirtira. Buħut, inkluż il-Kummissjoni Ewropea tajt li din is-sistema ta' pensjonijiet mhijiex sostenibbli għax qed jitwildu inqas nies filwaqt li jiżdiedu l-anzjani li jgħixu aktar fit-tul. B'hekk qed jonqsu n-nies li jistgħu jaħdmu biex mit-taxxi tagħhom iħallsu l-pensjonijiet tal-anzjani. F'pajjiżna din il-problema hija akbar għax għandna waħda mill-inqas rati ta' parteċipazzjoni ta' nies fid-dinja tax-xogħol, dovut mill-fatt li għandna parteċipazzjoni baxxa ħafna ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. F'pajjiżna taw din il-problema li n-nisa mhumiex qed ikunu mħajra jaħdmu minħabba nuqqas ta' family friendly measures bħal pereżempju child care centers. Dan l-aħħar l-Unjoni Ewropea ħeġġet lil Malta biex taġġel il-proċess biex tolli l-età tal-irtirar filwaqt li żomm id-deficit taħt 3% tal-prodott gross domestiku. Fl-istess rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea hemm li Malta għandha tieħu miżuri sabiex tnaqqas ir-rata għolja ta' nies li jitilqu kmieni mill-iskola u timplementa sistemi edukattiva li tħarreġ l-tfal bil-kapaċitajiet li jeħtieġu għad-dinja tax-xogħol. Skont il-Kummissjoni Ewropea Malta għandha bżonn aktar child care centers li ma jiswewx ħafna flus u ċentri għat-tfal għal wara l-iskola bilan li tonqos id-differenza bejn ir-rata ta' nisa u irġiel fuq il-post tax-xogħol. Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi baqa' sieket fuq dawn ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea, iżda senilu kien qabel ma' rapport tal-Unjoni Ewropea li kien qal lill-Gvern Malti biex iżid l-età tal-irtirar. Joseph Muscat dakinhar kien qal li għall-Partit Laburista mhux aċċettabbli li l-età tal-irtirar terġa' tola, dikjarazzjoni li reġa' għamel il-ħadd li għadda. Aħna ma nemnux illi iż-żieda fl-età tal-pensjoni hija s-soluzzjoni. Aħna nemnu li s-soluzzjoni qiegħda fi frażi waħda, tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd.